Kemm il-darba Kastilja seddawar id-deċiżjoni tagħha dwar l-għażla l-Presidenza ta' Malta li oriġinarjament kienet iffokata fuq il-Ministru Evarist Bartolo, allura l-istess Ministru se jissokta jkun iffastidjat kif kien matul dawn l-aħħar ġimgħat. Kienet il-moment li ftit tal-ġimgħat ilu żvelat kif il-Ministru Evarist Bartolo kien indikat minn Kastilja bħala suċċessur ta' Mary Louise Colero Preca fir-rwol ta' President ta' Malta minn Mejju li ġej. Min riċenti jidher li l-pjani ta' Kastilja bdew jiċċaqalqu u beda jissemma mill-ġdid it-tabib George Vella li skont ta' madwaru diġà kien skartat minn Kastilja 5 snin ilu għal tali kariga. Il-mument tgħid li Evarist Bartolo issa huwa letteralment iffastidjat u riflessjoni ta' dan hija telqa fil-Ministeru tal-Edukazzjoni. Fost l-eżempji l-għalli ma jemnu qed iħossu li l-gvern jeħtieġ li immedjatament jibda jagħmel strateġija nazzjonali biex jattira numru akbar ta' kandidati motivati b'isfond akkademiku jew professjonali sod u b'kompetenzi meħtieġa għal professjoni tat-talim. Fil-jiem li għaddew il-Union tal-Għalliema ħarġet dikjarazzjoni biex tesprimi tħassib tagħha dwar in-nuqqas ta' strateġija nazzjonali biex tattira żgħażagħ għall professjoni tal-għalliema. Sfortunatament, hemm telqa' wkoll fir-rigward tal-iskema ta' tqassim tal-frott u l-ħaxix fl-iskejjel lill-istudenti. Għal darb'oħra spiss se ikunu l-każijiet fejn studenti jingħataw frott u ħaxix skadut, qares jew imħassar. U minkejja li issa bdejna fraru ninsabu fit-tieni term ta' din is-sena skolastika, il-gvern għadu ma sab soluzzjoni biex kull tifel u tifla ikollhom it-trasport b'xejn kif imwiegħed ħalli jitwasslu lejn l-iskola u wara lura lejn djar tagħhom. Safti tal-ġimgħat biss kien hemm għadd konsiderevoli ta' studenti li kienu għadhom mingħajr servizz organizzat ta' trasport tal-iskejjel. Dan apparti li għatfadal ġmielu ta' studenti tal-MCAST li sal-lum għadhom ma ħadux l-istipendju intitolat lilhom.